Kumpanija indipendenti li kienet qabdet mill-Kunsill tal-Malta Racing Club biex tanalizza s-sistema li permezz tagħha jitilgħu il-polozz ta' tlielaq ta' żwiemel ma sabet l-ebda ħiel li din is-sistema kienet b'xi mod imbabsa. L-investigazzjoni saret bħala reazzjoni wara li sidin ta' żwiemel immedjatament wara li telgħu il-polozz tal-finali tal-150 anniversarju tal-istess klabb allegaw li s-sistema ġiet manipulata biex jiffavorixxu lill-sit fuq ieħor b'numri ta' tluq aktar vantaġġużi. Hekk kif din il-kumpanija lestit l-analiżi tas-sistema kompjuterizzata fost oħrajn billi ġabret l-informazzjoni ta' kull telliqa li saret fl-2017 u l-2018 instab li ma kien hemm l-ebda evidenza li xi ħadd kien favoreġġat statistikament. Fil-fatt ir-rapport konklusiv jindika kważi b'ċertezza assoluta li kull siemer kellu ċans ukwali li jikseb xi pożizzjoni jew oħra fil-polza. Fil-programm li bih jittellgħu il-polozz ma nstabet l-ebda possibilità li l-operatur ikun jista' jimmanipula jew jalloka li xi siemer jew ieħor f'xi pożizzjoni partikolari fil-bidu tat-tellieqa. Dan ifisser li min jopera s-sistema ta' tluq tal-polozz m'għandu l-ebda jgħid fuq id-deċiżjoni ta' li ma' żwiemel jittilgħu minn quddiem jew minn wara. Dan apparti li f'dawk l-istanzi meta kien is-sit stess illi wera x-xewqa li ż-żiemel tiegħu ridu jitlab numru minn wara fejn ikun immarkat hekk minn qabel. Dwar dan il-każ kienet infetħet ukoll inkjesta maġisterjali iżda l-investigazzjonijiet hawn ukoll waqfu wara li s-sidin stess li għamlu l-allegazzjonijiet għażlu li ma jipproċedux u ma nstab xejn inkriminanti. Fl-istqarrija l-Malta Racing Club esprima sodisfazzjon illi dan ir-rapport iserraħ moħħ lis-sidin kollha li f'dawn l-aħħar ġimgħat minħabba ċirkostanzi maħluqa seta' daħlilhom xi dubju dwar l-integrità tas-sistema tat-tluq tal-polozz.